Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad għalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Għalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk, iżda mbagħad bejnu u berruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew issa nħabbel rasi minn nies, imma għall-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir. Ħuti jeżjes, iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba, ta' opri ta' karità. Ħafna ġew milquta midbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli d-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għal familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħal komunità nistranija li jittesta l-atti tal-Apostli jiddiskrivija b'din l-espressjoni sabiħa. Fl-istess ħin il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex nollu quddiem Alla it-talb tagħna ħalli jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu madwar il-Papa li qiegħed isejjaħ il-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija, Omm Alla, titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lil komunità tagħna li aħna ġejna msejħin nitolbu għat-tmiem tal-pandemija. U llum l-aħħar jum tax-xahar ta' Mejju, il-festa tal-viżitazzjoni ta' Marija ant Eliżabetta, il-Papa qiegħed jistedinna biex nitolbu għal tmiem il-pandemija u għat-tisħiħ tal-ħajja soċjali u tax-xogħol. Infatti anke il-lejla, ir-Rożarju fis-sitta, din il-katina ta' talb li għexna fl-imkien matul dan ix-xahar sejra tiġi magħluqa mill-Papa nnifsu billi mill-ġonna tal-Vatikan huwa jmexxi
it-talba tar-Rożarju. Nitolbukom għalhekk biex illum tiġu u titolbu f'dan is-santwarju. Nistiednu wkoll lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-jum kollu tingħaqdu magħna fit-talb minn djarkom, mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. U għalhekk flimkien ejjew nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna ta' Pinu, insejħula u nitolbuha taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu Qaddisa ta' Alla. La twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib o Verġni glorjuża u imbierka. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Francis u Doris Sammut. L-aħħar xahar ta' Mejju il-Knisja talqu xahar Marjan biex ngħidu hekk, talqu bil-festa għażiża ta' żjara ta' Marija għand Eliżabetta. Marija, eżempju u xbija ħajja tal-Knisja. Din il-festa turina x'inhi il-missjoni tal-Knisja. Dik li bħal Marija inwasslu lil Kristu fid-djar tal-oħrajn. U għalhekk din hija missjoni tiegħi u tagħkom. Il-kol kemm aħna mistiedna li jindaħlu lil Kristu nagħmluh preżenti fid-dar ta' kull wieħed u waħda minna. B'dawn il-ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, naduk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, meta l-Verġni mqazza Marija saret omm ibnek qabel ma tagħtu lid-dinja, int nebbaħta biex tmur iżżur lill-Eliżabetta. Għamel li aħna wkoll inġibu ruħna skont ma jnebbaħna l-Ispirtu Santu biex inkunu nistgħu flimkien ma' Marija infaħru dejjem il-kobor tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani. Ħuti, qisu l-imħabba tagħkom ma tkunx wiċċ bieħor. Tagħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Żommu lil xulxin bħal aħwa. Fitxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret. Tħeġġu fl-Ispirtu, servu lil-mulej. Ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfien. Aħsbu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqgħu f'darkom lil-barranin. Birku lil dawk li ppersegwitawkom. Birku u la tistħu lil ħadd. Ifirħu ma' min tifraħ, ibku ma' min jibki, aħsbu f'xulxin l-istess. Taħsbux fil-ħwejjeġ kbar, imma fitxu l-umli. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael ngħidu. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael.
Ara, intalla tas-salvazzjoni tiegħi. Jien nittama u ma jkollix imniex nibża, għax il-qawwa u l-għana tiegħi u l-mulej u s-salvazzjoni tiegħi u. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni ngħidu kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lill-mulej, sejħu lill-ismu, għarfu lill-ġnus l-ġubijiet tiegħu, xandru li jismu huwa floli, ngħidu kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf min-nies kollha tal-art. Aqbeż bil-ferħ, għanni, int li tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael, ngħidu kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Inqomu murif għall-Evanġelju. Ħinja int, Verġni Marija, għax int emmint li jseħħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn il-għoljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija isselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt f'widnejja il-leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li seħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa il-quddiem kull nisel isejjaħli ħinja, għax is-Setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu, xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla iċkejknin, mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-għoni jabatom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wieħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal xi 3 xhur u imbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. Il-paġna meħuda mill-Vanġelu ta' Luqa tippreżentalna żewġ nisa. Żewġ nisa però li ma jħarsux lejhom infushom, imma jistednuna biex nitfgħu ħarsitna u nintebħu bil-preżenza ta' Alla.
hija paġna unika fil-Vanġeli fejn il-protagonisti huma propju żewġ nisa. L-ewwel mara, Marija, bil-qawwa tal-Ispirtu f'ġufa qiegħda ġġorr l-iben ta' Alla li kif jgħidilna Luqa qamet u marret ħaffef lejn l-għolijiet. Din hija ġbija għal Salluqa tal-Knisja. X'inhi il-missjoni ta' kull nisrani? Il-nisrani dak li jilqa' fih lill-Alla ma jistax jibqa' bil-qiegħda bidejh marbuta. Imma għandu missjoni xi wettaq, dik li jwassal lil Kristu il-preżenza tiegħu lill-oħrajn. Il-mara l-oħra hija Eliżabetta li tilqa' f'dara lill-Alla. Infatti, il-kliem ta' Eliżabetta ma tiftaħarx għax hija b'mod mirakulus fix-xjuħita kienet ġa qiegħda ġġorr il-ġwanni fl-isterilità tagħha. Alla neħħa l-isterilità tagħha u tali ben il-ġwanni. Imma Marija Eliżabetta tfaħħar lill-Alla u tgħid min jien, min fejn ġieni dan li jom sidi tiġi għandi. Jalla aħna wkoll inkunu nies li kapaċi nintebħu bil-preżenza ta' Alla. U fl-istess ħin ma nitkabrux għax ħadd minna muden li jilqa' lil-mulej. Huwa il-mulej għax iħobblok, huwa il-mulej li jiġi jfittex in-naġa il-mitlufa. Eliżabetta tfaħħar lill-Alla u tgħid minejn ġieni dan, xi grazzja għandi li l-mulej daħal f'dari, ġie għandi. U l-istess Eliżabetta temmen u tara minejn ġej il-ferħ ta' Marija. Marija hija ħienja għax emnet il-kelma tal-mulej. U l-istess Marija għand Eliżabetta tfaħħar lill-Alla għax tintebaħ kemm għamel magħha u mal-poplu tagħha il-mulej, is-Salvatur tiegħi. Ejjew nitolbu biex aħna wkoll inkunu nies li kapaċi niftħu il-bibien ta' qalbna aktar mill-bieb ta' darna, imma l-bieb ta' qalbek ħalli jiġi u jammar fejk il-mulej. Biex imbagħad inħallu lil Marija tkun l-għalliema tagħna u tgħallimna kif għandna inroddu ħajr lill-Alla għal preżenza tiegħu fostna. Kbir u f'nofsok il-Qaddis ta' Iżrael. Umu bil-wifqa u nistqarru ngħidu nresqu flimkien dawn it-talbiet tagħna lill-mulej Alla bl-interċessjoni tal-om tagħna Marija. Ħuti eżjes ejjew nitolbu lill-mulej bl-interċessjoni ta' Marija li twasslilna lill-Alla, nitolbuha u ngħidu Qaddisa Marija Alla itlob għalina, Qaddisa Marija Alla itlob għalina. Sabiex il-Knisja jkollha fiduċja sħiħa fik, mulej, u dejjem taħdem fi skiet biex tħejji ġrajiet aktar deċiżivi tas-salvazzjoni tagħna, nitolbu. Sabiex kull nazzjon
iġarrab il-ferħ ta' min jiltaqa' tassew ma' Kristu, is-Salvatur tad-dinja. Nitolbu. Sabiex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jimitaw il-ħeġġa ta' Marija u huma wkoll jaqdu bil-ferħ u jwieġbu għas-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, għati mulej il-familji tiegħek, l-ispirtu tiegħek biex huma wkoll jarfu ifaħru il-kobor tiegħek. Nitolbu. Nippreżentawlek mulej il-morda kollha tagħna, daw kollha li jduru bihom, għamel li huma wkoll iħossu il-preżenza tiegħek qrib tagħhom u fihom. Nitolbu. U Alla feddej, permezz tal-Verġni Mqazza Marija, inti mlejt id-dar ta' Eliżabetta bil-ferħ. Għamel li bil-kelma u bl-eżempju tagħna aħna wkoll inwasslu il-ferħ tiegħek lil ħutna l-bnedmin bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li nofrulek kif jixraq is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna biex joġob lil kobor tiegħek kif oġbitek l-imħabba tal-Omm qaddisa ta' ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla ta' dejjem sewwa u xira. Sewwa u xira ta' sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Int bil-kliem profetiku ta' Eliżabetta imnebħa mill-Ispirtu Santu u rejtna il-kobor tal-imqazza Verġni Marija. Bil-raġun kollu, Omm il-Prekursur selmitila bħala imbirka għax emnet fil-weda tas-salvazzjoni u għarfita bħala Omm il-mulej għal qadi tagħha fl-imħabba. Għalhekk nissieħbu bil-ferħ f'kantiku tal-Verġni Omm Alla biex fiċ-ċokon tagħna infaħru il-kobor tiegħek. Aħna u bla qiegħda intennulek mal-qtajja tal-anġli u tal-qaddisin. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
iżda jitkellmu waħda. Il-ġisem ta' Kristu. Iftħu qalbkom beraħa l-Kristu. Danu dak li għamlet Elizabetta. Fetħet mhux tant il-bieb ta' dara, imma l-bieb ta' qalba biex tidħol fija il-preżenza ta' Alla. Jew nitolbu lil-Omna Marija biex tkompli twaslilna lil bina Ġesu permezz tal-Knisja li twassal il-preżenza vera u ħajja ta' Kristu. Nitolbu. Tfaħħar il-Knisja il-kobor tiegħek u Alla għal ħwejjeġ kbar li inti tagħmel ma' min jaqdik. Għatija li jitħoss ferħ kbir lil-ibnek dejjem ħaj f'dan is-sagrament kif qabeż bil-ferħ San Ġwan Battista x'inħassu qudiemu
meta kien għadu fil-ġuf bi Kristus jedina. Nixtieq inħeġġiġkom nfakkarkom hekk fir-Rużarju tal-lejla. Jew nagħlqu dan ix-xahar għażiż u nitolbu flimkien mal-Papa tul dawn it-30 ġurnata. Il-Papa għażel tant santwarji fosthom anke s-santwarju tagħna biex minnhom titla' t-talba tar-Rużarju. U l-lejla se jkun propju hu il-persuna tiegħu li jmexxi din it-talba tar-Rużarju mill-ġonna tal-Vatikan minn quddiem il-grotta aktarx tal-Madonna li hemm ġewwa l-ġnien tal-Vatikan. U għalhekk inħeġġiġkom biex nitolbu flimkien u jalla din it-talba tar-Rużarju ma tkunx it-talba li ngħiduha darba tul ix-xahar ta' Mejju jew tul ix-xahar ta' Ottubru, imma tkun it-talba li lilna takkumpanjana il-ħajja tagħna kollha. Rużarju jibda fis-sitta, min irid jista' jingħaqad magħna jiġi hawnhekk jarawhom u ngħiduh flimkien fuq l-screens, kif ukoll tistgħu issegwu kollox minn fuq il-mezzi soċjali minn djarkom tas-Santwarju ta' Pinu jew tad-Djoċesi ta' Għawdex. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.